L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Erf. In-nies il-ħażiena qalu nonżbulu lil-ġust għaliex hu ta' xkiel għalina fit-triqitna. Hu kontra l-emejjel tagħna. Iċanfarna għax niksru l-liġi. Jixlina għax immorru kontra t-tagħlim li ħadna. Ħannaraw u x'veru kliemu. Ħannaraw fl-aħħar se jsir minnu. Jekk il-ġust u iben Alla, jaqbes għalih Alla u jeħilsu minnit l-dewwa tiegħu. Inġarbuh bit-tajjir u l-moħqrija biex naraw xi tjubija għandu u nkejlu sa fejn jasal sabru. Naqtaw ilu għal-mewt b'mistħija għax kif jgħidu għandu min iħarsu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Il-mulej u dak li jżomni. Bismek o Alla, salvani. Għammilli ħaq bil-qawwa tiegħek. Isma o Alla t-talba tiegħi. Għati widen għal-klim fommi. Il-mulej u dak li jżomni. Għax nies gburin għamu kontrija, nies kefrin jonżbuli ħajti. Ma jżommux il-Alla quddiem għajnejhom. Il-mulej u dak li jżomni. Ara, Alla l-għajnuna tiegħi. Il-mulej u dak li jżomni. Min qalbi noffrilek is-sagrifiċċju. Ir-rotħar lill-ismek għax hu tajjeb. Il-mulej u dak li jżomni. Qari mill-ittra ta' San Ġagbu Apostlu. Eżjes, fejn hemm lejra u l-ġlied, hemm issib it-taqlib u kull xorta ta' ħażen. L-erf li ġej mis-sema, qabel kollox hu erf safi. Imbagħad hu erf li jfittex is-sliem, it-tjubija u l-ħlewwa. Huwa kollu ħniena u frott tajjeb, bla ma ħares lejn l-uċuħ u bla erq. Dawk li jfittxu s-sliem jiżirgħu fis-sliem u jkollhom il-frott tal-ġustizzja. Imnejn hu ġej il-ġlied u t-tilwim bejnietkom. Jaqgħu mhux minn dan mill-passjonijiet li hemm jitqabtu f'ġisimkom. Tixtiequ u ma ssibu xejn. Imbagħad toqtlu u tgħiru bla ma tistgħu tieħdu xejn. Imbagħad tiġġieldu u titqabtu. Ma għandkom xejn għax ma titolbux. Titolbu u ma tiksbux għax titolbu ħażin. Titolbu ħajkolkom xi tberbqu fix-xalar. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxipli tiegħu għaddew minn nofs il-Galilija u marit li ħadd ikun jaf. Għax beda jgħallem lid-dixxipli tiegħu u jgħidilhom bejn il-bniedem se jingħata f'idejn il-bnedmin u joqtluh. U meta jkun maqtul wara 3 ijiem iqum mill-imwiet. Iżduma ma femuhx dan il-kliem u beżgħu jistaqsuh. Waslu Kafarnawm u meta kienu d-dar staqsihom x'kontu qegħdin titħattu bejnietkom fit-triq. Iżduma baqgħu siekta għax fit-triq kienu qagħdu jitħattu bejniethom fuq min kien l-akbar. Imbagħad qad bil-qiegħda sejjaħ it-tnax u qalilhom jekk xi ħadd irid ikun l-ewwel wieħed għandu joqgħod wara kulħadd u jkun għaddej ta' kulħadd. U ressaq lejh tfajjel ċkejken qiegħdu f'nofshom, ħadnu bejn dirgħajh u qalilhom kull min jilqa' wieħed minn dawn iċ-ċkejknin minħabba f'ismi ikun jilqa' lili. U min jilqa' lili
ikun jilqa mhux lili imma lil dak li batni. Il-Kerma tan Mulej.